nsemmilkom jien Patri Marcello Ghirlando nerġa' nistedinkom għal din il-15 il-riflessjoni tat-tieni serje kwarta mal-kelma. Dawn l-aħħar 4 riflessjonijiet qed nagħtu titwila lejn xi tagħlim parabboli żgħar ta' Ġesu li nsibu fil-Vanġelu skont San Marku. Jekk tiftakru l-aħħar riflessjoni smajna lil Ġesu jitkellem fuq il-parabbola tal-musbieħ illi jrid jitqiegħed fuq il-mod biex id-dawl tiegħu jidher u fuq il-parabbola taż-żerriegħa. Parabboli marbutin mar-realtà tas-saltna tagħna. Ġesu jsejħilna biex inkunu id-dawl tad-dinja. Ġesu jfakkarna illi Alla jaħdem dejjem saltnatu. Iż-żerriegħa li tinżara kapaċi tikber u tasal biex tagħti il-frott. Illum nixtieq illi naqsam magħkom żewġ siltiet żgħar fejn Ġesu jitkellem jagħti tagħlima permezz ta' siġra tat-tin. Siġra tat-tin li kif sejrin naraw Ġesu ma jsibx il-frott fiha. Imma qabel ma naqraw iż-żewġ siltiet żgħar mill-Vanġelu skont San Mark, pas-soltu ejjew insejħu id-don tal-Ispiritu Santu. Aħna nemmnu li fl-aħħar mill-aħħar huwa dejjem l-Ispiritu Santu li jiftilna moħħna u qalbna biex nifhmu aħjar il-kelma tagħna u biex bil-grazzja tiegħu nippruvaw ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Bħalma minna dejjem nużaw dik it-talba ċkejkna miktuba mill-Qaddiż Papa San Giovanni Pawlu II feluq l-enċiklika kbira tiegħu fuq l-Ispiritu Santu il-mulej li jagħti il-ħajja. Spiritu Qaddiż, inti il-ħarries tat-tama fil-qalb ta' kull bniedem. Inti ssaffi dak kollu li jkisser il-bniedem. Inti timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk li inti mħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba. Int, spiritu taslim, imla l-univers bl-imħabba u l-paċi. U minn qalbna nitolbu ejja spiritu Qaddiż. Illum nixtieq naqralkom kif għedtilkom żewġ siltiet żgħar. Qegħdin fil-Vanġelu skont San Mark fil-kapitlu 11 se naqra il-vrus 12 sa 14 u mbagħad il-vrus 20 minn 25. Ejjew nisimgħu ftit x'jikteb l-Evanġelista tagħna Marku. L-għada kif ħarġu minn Betanja, Ġesu ħadu l-ġuħ. Mill-bogħod lema' siġra tat-tin kollha weraq u mar jara jsib xi ħaġa fiha. Imma kif resaq lejha ma sabilha xejn li f'wera għax it-tin kien għadu mhuwiex żmienu. U qalilha qatt iżjed ma jkun hawn min jiekol frott minnek għalli ġej. U d-dixxipli tiegħu sema'. Fil-vrus aktar l-isfel tal-kapitlu 11 hekk ikompli jikteb San Mark. Filgħodu kmieni huma u għaddejjin minn hemm raw is-siġra tat-tin imnixfa sa mill-għeruq. Pietru ftakar u qallu ara Rabbi, it-tina li sħett int nixfet. U Ġesu wieġeb u qalilhom emmnu f'Alla. Tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid lil din il-muntanja intrefa' u nxteħet il-baħar bla ma joqgħod jitħasseb f'qalbu imma jemmen dak li jgħid ikun se isirlu żgur. Għalhekk ngħidilkom kull ma titolbu fit-talb tagħkom emmnu li tkunu ġaqlajtuh u jingħatalkom. U meta tkunu weqfin titolbu jekk ikollkom xi ħaġa kontra xi ħadd aħfru biex ukoll missierkom li hu fis-smawiet
jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. U dawn huma l-kelmiet ta' Ġesu. Kważi ħanejduha straight, nitħattu ta' bnedmin li aħna jixxukjana l-fatt li Ġesu l-ewwel qed jippretendi li jsib il-frott mhux fi żmienu, fis-siġra tat-tin. U t-tieni nett fit-tieni silta tal-Vanġelu Pietru jqaxxar kważi l-emin ta' Ġesu meta jgħidlu mulej it-tina li sħett int nixfet. Għalina dan huwa ġest li forsi jiskandalizzana, imma rridu nġibu quddiem għajnejna mingħajr ma nitfa' ħafna ilma fuq l-essenza tal-Vanġelu, ħanejda straight, illi ħafna drabi Ġesu bħal profeti tal-Antik Testament kien jagħmel ġesti li jixxokjaw. Aħna qatt ma nimmaġinaw illi il-ħelu Ġesu, dak Ġesu ta' qalb umli, kapaċi jisħed din il-povra siġra tat-tin. Għaliex jagħmel hekk Ġesu? Għaliex jilmenta li ma jsibx il-frott fija u jordnala li qatt aktar ma kienet ser tagħmel il-frott. Fil-fatt nafu illi nixfet. Jien naħseb illi din is-silta tal-Vanġelu bħal dejjem irridu nifhmuha fil-kuntest tagħha. Il-kuntest ta' din il-ġrajja xokkanti, aħjar li sejħilha ġrajja profetika, hija l-atteġġament ta' nuqqas ta' fidi fil-poplu il-magħżul. Jekk immorru ftit qabel propju fit-tmiem il-kapitlu 10 għandna dik il-ġrajja sabiħa ta' Bartimew bin Timew li Ġesu jagħtih id-don tad-dawl. Jekk tiftakru riflettejna fuq dik il-ġrajja sabiħa u wedna Ġesu huwa mdawwar minn mijiet u forsi eluf ta' nies il-preżenza tiegħu jista' jkun li ma bidlet xejn fihom għaliex kienu hemmhekk minħabba l-kurżità u forsi preżenti nuqqas ta' fidi, mentri l-għajda kollha fidi ta' Bartimew l-ama minn twelidu tagħtu l-grazzja li mhux biss jiltaqa' ma' Ġesu, imma jiltaqa' ma' Ġesu li jagħtih id-don li tant xtaq, id-don tad-dawl. Għandna mbagħad id-daħla messjanika ta' Ġesu f'Ġerusalemm, tant nies li laqgħu bil-far, imma wkoll għandna l-kittiba u l-Fariżej li kważi dan neħdu anki mill-Vanġeli l-oħra jiskandalizzaw ruħhom li Ġesu qed jilqa' dan il-mod trionfari fid-daħla solenni tiegħu fil-belt ta' Ġerusalemme. Għal darb'oħra għandna toma ta' nuqqas ta' fidi. Wara dawn il-ġrajiet u din hija riflessjoni illi jmiss l-aħħar riflessjoni tagħna mill-Vanġelu skont San Mark, Ġesu jgħallem bil-parabola tal-għalqa u l-bdiewa. Parabola li sejrin naraw il-ġimgħa d-dieħla jekk Alla jrid tinsisti fuq in-nuqqas ta' fidi tal-poplu l-magħżul. Mela l-kuntest ta' din is-saħħa tat-tina illi tinxef wara ġurnata huwa n-nuqqas ta' fidi. Terġa' tgħid fit-tieni silta tal-Vanġelu li għadna kif rajna Ġesu jinsisti fuq id-don tal-fidi. Mela l-ġest profetiku ta' Ġesu illi lilna xxukjana u li forsi jiskandalizzana huwa ġest profetiku biex Ġesu joħroġ għad-dawl kważi il-kruwa tan-nuqqas ta' fidi ta' ħafna min-nies ta' żmien. Kien żmien ta' grazzja. Kien żmien fejn il-frott kellu jkun abbundanti għax Alla kien qed juri l-imħabba tremenda tiegħu permezz tal-persuna ta' Ġesu, permezz tal-qawwa tal-kelma tiegħu, permezz tas-seta tiegħu li jfejja, permezz tal-eżorċiżmi ta' Ġesu. 3 snin ta' grazzja illi fihom Ġesu f'waqtu u barra minn waqtu, fi żmienu u barra minn żmienu, Ġesu jaħdem biex iqanqal il-fidi fil-qalb tan-nies ta' żmienu. Biex ifakkarhom li Alla kien qed jidħol b'mod sorprendenti
straordinari fil-ħajja tagħhom. Imma ħafna sfortunatament jiskandalizzaw ruħhom mill-aġir ta' Ġesu. Kien diffiċli għalihom illi fl-imħabba ta' Ġesu, fil-modrija ta' Ġesu, fil-Ministeru kollu pubbliku ta' Ġesu jarfu dak li ġie konsagrat mill-Ispiritu Santu biex ixandar il-bxara tajba, dak illi kellu jkun għalihom l-ikbar u l-isbaħ sinjal tal-imħabba tagħna għalihom. It-tina issir espressjoni ta' dan in-nuqqas ta' fidi. Nuqqas ta' fidi illi żgur ma jagħmilx il-frott. Mhux ta' b'xejn allura Ġesu jinsisti fuq id-don tal-fidi. Nerġgħu naqbdu f'idejna il-Vanġelu skont San Marku propju smajna lil Ġesu stess jgħid emnu falla, raw l-insistenza, emnu falla. Jekk xi ħadd jgħid lil din il-muntanja intrefa' u nxtaħet il-blaħar bla ma joqgħod jitħasseb f'qalbu imma jemmen dak li jgħid ikun se jsir, isirlu żgur. U Ġesu japplika dan id-don tal-fidi għat-talb tad-dixxipli tiegħu, għalhekk ngħidilkom kull ma titolbu fit-talb tagħkom emnu li tkunu ġa lajtuh u jingħatalkom. Araw xi ġmiel f'kuntest ta' nuqqas ta' fidi li l-espressjoni tagħha hija t-tina misħuta, t-tina li ma tagħmilx frott u tinxef kompletament, Ġesu jinsisti fuq id-don tal-fidi. Emnu falla. Emnu li jekk tgħidu lil dik il-muntanja tiċċaqlaq, emnu li jkun diġà sar. Itolbu u emnu dak kollu li titolbu intom jingħatalkom. U mhux biss, Ġesu jemmen illi fejn hemm id-don tal-fidi, fidi li tqanqal it-talb mimli fiduċja, hemmhekk il-frott isir abbundanti. B'mod partikolari il-frott li l-espressjoni tiegħu huwa d-don tal-maħfra. U meta tkunu weqfin titolbu, jekk ikollkom xi ħaġa kontra xi ħadd, aħfru biex ukoll missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Ekku, xi kultant aħna bħal dik it-tina, tom tafu li it-tina hija siġra salvaġġa. U xi kultant aħna quddiem il-mulej daqs li kieku tina salvaġġa. Ma Ġesu jixtieq li nagħmlu l-frott. Intom tafu kemm hu tajjeb il-frott doppju tat-tina, il-bajtar u ġekk u t-tin. Tafu kemm hu ħelu, kemm kapaċi jagħti l-ħajja. Iż-żmien Ġesu kienu jiġbruh it-tin u jqadduh u mbagħad jużawh meta jagħmlu xi vjaġġ twil daqs li kieku packed lunch. High fiber lunch għaliex minn li zokkru allura jagħtik l-enerġija. Dan huwa dak li Ġesu jixtieq lilna. Illi minkejja li aħna xi ftit rozzi, minkejja li aħna xi kultant fil-mixja nisranija tagħna xi ftit primittivi, forsi għadna nagħtu l-ewwel passi, Ġesu jixtieq illi nemmenu. Jixtieq illi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jikkultiva fina id-don tal-fidi. Kif smajna lil Ġesu hemm żewġ frottijiet sbieħ immens bħalma tagħmel it-tina frott il-fidi. It-talb mimli fiduċja u t-talb li kapaċi iwellet il-maħfra. Kif qalilna Ġesu, u meta tkunu weqfin titolbu, jekk ikollkom xi ħaġa kontra xi ħadd, aħfru biex ukoll missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Jalla bħala dixxipli ta' Ġesu, daqs li kieku siġar tat-tin, mhux saħta nixbduhuna, imma l-barka ta' Ġesu biex nagħmlu l-frott u l-frott abbundanti. Kif jgħid Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Se jaħtilkom
biex tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Insellilkom.